Għanna poplu li għetjaġ b'dinjita għalli xaħna konna l-aġenti tal-bidla. Kien dan il messaġġ lini tal-deputat meċċej tal partit laburista Chris Cardona u deputat laburista Anthony Aġuż Deċelis me ta' tkelmu u ddim follam daqsa f-San Paul il-Bahar. Chris Cardona tenna li l-gvern qed eċxilu jilħa tra gwardi importanti ħafna l-pajizna. Dan fl-istessin l-oppozizjoni nazjonalista għandat meċxija l isfat ħajġekt minn estremisti li għandhom għan juri mill-lija l-pajis. id deputat meċċej tal-partijt laburista fakkar kif gvern laburista jinsab iffukat fuq it-meċċija tal-presidenza tal-Konsil tal-Unjoni Ewropea fil-wat li baqaw fuq net tal-aġentatijow il-prioritajiet lokali. Dan biex verament pajizna jibqa jifjori xif diversi setturi. Kardona għalli li flazlit li ridu jisiru kollo xandu jħollu jorbot mal kompetenza tal-lima partit verament ikun aġent tal-bidla fil-wat li تيبل غاية تشتديني Dan l-istess ton intuża mid-deputat Anthony Agius Decellis fejn fakkar li 50 iktar minn tliet snin Josef Muscat għamel bidla li kien mistenni jagħmel il-Partit Nazzjonalista fi 15 il sena Agius Decellis sostna li wara li n-nazzjonalisti ma ridux isolvu l-problema tal-out of stock illum din ma diġ teżisti. Il-bidla għal gvern Laburista ġabet magħha wkoll l-inqas u l-introduzzjoni ta' child care b'xejn. ukoll kif Laburista għaddem għall ewwel darba liġi li kienet ila 50 sena fil-kaxxun sabiex persuni b'dizabiltaj jkunu parti minn soċjetà li taħdem. Dan kollu flimkien mal-investiment blaqis li qed jinġib fil-pajjiż qed jagħmel lil-pajjiżna fost l-aqwa fl-Ewropa f'kull qasam. Temjajt da deċelis.